Fl-aħħar 10 snin f'pajjiżna kienu rreġistrati 225 suwiċidju ta' Maltin u l-ammont ta' irġiel li jażlu li jtemmu ħajjithom kien ta' 8 darbit iktar minn nisa li waslu fi stat li jieħdu dan il-pass drastiku. Fil-fatt bejn l-2006 u l-2016 kienu 210 l-irġiel li wettqu suwiċidju fil-waqt li n-nisa kienu 25. Din mhix tendenza unika għal Malta bil-psikjatra Mark Xwiereb ifissirha mill-esperjenza. Irġiel huma iktar at risk għal diversi raġuni oħrajn, hemm min jgħid ħabba l-hormones, it-testosteron, hemm min jgħid ukoll żbilanċ fil-kimika tal-moħħ. Hemm min jgħid ukoll illi l-irġiel huma iktar biex ngħidu hekk maċċo allura jżommu kollox ġo fihom u jixorbu, li ovvjament huwa coping mechanism ħażin ħafna. Jiġifieri l-għaqda dinjija tas-saħħa fir-rapport tagħha fuq is-suwiċidju li toħroġ kull sena jew sentejn tajt illi jekk inti raġel divorzjat jew separat, jekk inti tuħu drogi, l-alkohol, jekk inti l-fuq 65 years, 65 sena, inti għandek iktar riskju ta' suwiċidju. Teżisti l-possibilità li n-nisa iktar ifittxu l-għajnuna u dik jaf tagħmel id-differenza. Ma jfissirx li n-nisa m'għandhomx mhumiex at risk, imma tendenzjalment in-nisa iktar biex ngħidlek jiftħu qalbhom. Ma dawn kienu rreġistrati wkoll 48 suwiċidju ta' barranin f'pajjiżna. Xwiereb jispjega x'jistgħu jkunu r-raġunijiet. Xokk illi ovvjament ħafna barranin ikunu Malta diversi raġunijiet, dan altru hemm businessmen li ġie Malta li fallilu l-business. Altru irregular immigrant illi ġie bid-dajsa mill-Libja. Ġifieri l-aspetti jkunu diversi. Mark Xwiereb spjega kif pajjiżna hawn servizz ta' għajnuna 24 siegħa kuljum, servizz li kull ġimgħa jara madwar 30 persuna li tkun qed tikkontempla suwiċidju. Però dawn in-nies illi s-solt li jiftħu qalbhom huwa tendenzjalment nisa, għax in-nisa kif qed ngħid iktar biex ngħidu hekk għandhom din l-openness. L-irġiel huwa żball kbir jaħsbu li huwa maċċ huwa cool li ma titkellimx u li tmur tixrob, żball kbir. Allura min jaf Malta hemm statistika oħra li tajt illi hemm jekk hemm 1000 li verament jippruvaw, l-għaqda dinja ta' saħħa tajt illi għal kull persuna illi jew tneħħi ħajjita jew tipprova hemm 6 persuni fil-familja, 6 jew raba jew ħbieb illi jkunu involuti u dawn in-nies għandhom iktar ċans illi jikkommettu suwiċidju huma, għandhom iktar ċans li ma jżewġux, jibqgħu marginalizzati, marbin, jitilfu. Xwiereb żied li l-għajnuna għandha tkun iżjed minn hekk, fosthom billi jkun hemm xi tip ta' intervent f'waqtu, partikolarment fil-postijiet li sfortunatament huma l-aktar magħrufa għal dawn it-tip ta' atti. Illi ikun hemm pereżempju telefon f'postijiet fejn in-nies imorru jaqbżu. Għax in-nies meta mbagħad iħossu in-nies mhux veru li jridu jmutu, in-nies li jridu joqtlu ġo fihom id-dwejja, jridu jneħħu dwejja. Allura jekk hemm tama, allura jekk immaġina xi ħadd imdejja, il-bart, ix-xita, iħossu waħdu, imur rib ix-xifer, jisma' vuċi u jdur u jara Paul fejn hemm webcam, fejn hemm speaker. U fuq in-naħa l-oħra hemm crisis center fejn il-persuna qiegħda ġo kuntatt ma' counselor, ma' crisis counselor.